Fid-daħla ta' Ċittadella sar restawr ta' żewġ niċċeċ antiki. Matul dawn l-aħħar xhur sar restawr estensiv fuq in-niċċa bl-isem ta' Sant'Anna u l-oħra tal-Madonna tas-Solitudni li huma fost l-eqdem f'Għawdex. Dawn kien jeħtieġilhom xogħlijiet ta' restawr sabiex mhux biss jiġu mħarsa minn iktar deteriorazzjoni, imma anke l-madwar tagħhom jingħata dejra aħjar. Il-Ministru għal Għawdex, Clint Camilleri, inawgura dawn ix-xogħlijiet filwaqt li ħabbar investiment li se jara l-installazzjoni ta' bankijiet qrib il-funtana fil-pjazza prinċipali ta' Ċittadella. Il-bankijiet se jkunu magħmula minn irħam, injam u bdar tal-ħadid bl-arma tal-Belt Victoria. Il-Ministru spjega li dan ir-restawr sar b'konsultazzjoni kontinwa mas-Sovrintendenza tal-Patrimonju Kulturali. Żewġ niċeċ li għandhom ferm żmien fuqhom li propju ġew irrestawrati hawnhekk fid-daħla taċ-Ċittadella ta' Għawdex. Xogħol li sar kollu mill-ħaddiema tal-Gvern fih dan id-Direttorat għall-Wirt Kulturali, xogħol li huwa importanti ferm sabiex propju anke wara li sar restawr estensiv hawnhekk ġewwa ċittadella ftit ta' snin ilu, huwa importanti ferm li jibqa' jsir restawr kontinwu sabiex issa din il-ġawra ġewwa gżiritna mhux biss ikun sar xogħol fuqha darba u ninsew iżda x-xogħol irid jibqa' jsir. Min-naħa tiegħu id-Direttur għall-Wirt Kulturali John Xwiereb tenna li dan ir-restawr sar sabiex jippreserva l-wirt uniku ta' pajjiżna, partikolarment tal-Gżira Awċija. Huma żewġ niċċeċ imprezzabbli li wieħed jista' igawdi intu dieħel iċ-Ċittadella, huma pjuttost xogħol il-parti ta' barra hija xogħol ta' żmien l-Ingliżi, qed ngħidu madwar 100-150 sena ilu, imma żgur li hemm l-istorja aktar qadima warajhom.